It-tlieta fil-għaxija tħabbret il-mowt ta' Ray Mahoney, poeta u awtur ta' diversi kotba u għamiet fleta ta' 74 sena. Jibqa' magħruf għal-lirika li kiteb fir-rock opera li ma tmut qatt ġensna. U għatwilet f'San Ġiljan u kien wieħed mill-fundaturi tal-moviment Awmin letterarju. Kiteb il-kliem ta' diversi musicals oħra li jibqu jissemmu fosthom Bastilja u li innanna venut fl-Amerika, il-Gwerra ta' Spiru Ċafaj, Zezal Flagship, it-Tfajla tal-Palazz, it-Tiċ ta' Carmen Abdilla u l-Bandiera tal-Maltin. Dwar dan tkellimna mal-maestro Paula Bela li qal li ltaqa' miegħu waqt ir-rock opera ġensna. Kien jikteb Malti għal sabiħ li mżewwaq mal-mużika. Eżatt, jiġifieri qisu li kellu f'moħħi kien jagħmlu ovvjament b'sema kbira u b'Malti mill-isbaħ, naħseb illi Ray kien wieħed illi għolla l-istandard tal-lirika ta' bil-Malti, ġifieri kien kellu kelma mill-isbaħ. Little child, you look, it pains me. Mahoney kiteb ukoll il-kanzunetta Little Child li bija Mary Spiteri ġiet fit-tielet post fil-Eurovision Song Contest tal-1992. Dwar dan tkellimna wkoll mal-kantant ta' Mary Spiteri. Il-kummenti li kien ikolli anke meta mmur barra minn Malta xi songs tiegħu kien jgħidu li l-lirika bħal din inna ma naraw għal snin kbar. Malta llum tilfet ġawra kbira għalija kien ġenju dal-bniedem. Anke l-karattru tiegħu dak il-karattru edukat, attent anke kif jitkellem. Ray kien a beautiful person. Could it be you and me? Sena qabel Mahoney kiteb Could It Be, interpretata minn Paul Jordi Majna u Georgina Bela, fej f'dak il-Eurovision Malta ġiet fis-sitt post. Mahoney ta' kontribut qawwi wkoll fuq One Radio sa mill-bidu b'qari uniku kif kien jaf jagħmel tajjeb Ray. Dwar dan One News kellem max-xandar ta' One Ray Zoppardi li se jkun qed jiddedika programm fuq One Radio għal Mahoney l-erba' fil-għaxija. Bla dubju Ray Mahoney ħalla patrimonju kbir mhux biss fil-kamp tal-letteratura madwar Malta u għawdi ximanku kol, partikolarment fl-istazzjoni tagħna għaliex Ray kien jaqra romanzi, novelli, kien jikteb xogħlijiet apposta l-wan, xogħlijiet sagri bħal l-Eżaltazzjoni ta' Marija u nkella il-Kantiku tal-Passjoni. Il-Prim Ministru Robert Abela ukoll sellem il-memorja ta' Ray Mahoney fej qal li huwa ta' ħafna għal-letteratura Maltija, dan fil-waqt li l-Partit Laburista qal li huwa ta' kontribut kbir fil-lingwa Maltija.